Waqt li s-sena li għaddiet kienet sena mimlija sfidi, issa rridu nħarsu l-qudiem b'ottimizmu għal din is-sena l-ġdida. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista DELIA, meta l-ġimgħa filgħaxija indirizza l dawk preżenti waqt il-gala dinner fl-lukande ewlenija f'Taslima, organizzat mill-Partit Nazzjonalista. DELIA enfasizza dwar il-ħtieġa li nħarsu lejn il-valur tan-nies u l-importanza tan-nies aktar milli dwar il-flus, għax il-gvern ta' Joseph Muscat flus biss qed jara. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar l-importanza tal-Valletta 2018 u li din għandha importanza nazzjonali. Sostna li huwa importanti niċċelebraw il-belt, l-importanza tal-belt għal-residenti, l-importanza tal-belt għal-pajjiż u bħala ċentru tal-kultura. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista li kien akkumpanjat mill-mara tiegħu Dr. Nikki Vella de Frimo iltaqa' u tkellem ma' dawk preżenti. Attendit ukoll l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u diversi deputati.